Kollox jinsab lessa biex jibda l-proċess li permezz tiegħu il-Partit Nazzjonalista ser jeleġġi kap ġdid bil-vot tat-tesserati li ma' votazzjoni bikrija ser tkun qed issir l-erba' u tissokta s-sibt 30 ta' Awwissu bis-6 ta' Settembru ikun il-jum propja tal-votazzjoni. Net News tkellem ma' chairperson tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista Mario Kallus illi fakkar li l-aġġornament tat-tesseri ser jalaq l-erba' 27 ta' Awwissu f'nofsinhar. Kull tesserat eliġibbli dakinhar tal-votazzjoni u mitlub iġib miegħu ċertifikat tal-votazzjoni li qed jasal bil-posta u l-karta tal-identità. Jekk għal xi raġuni xi ħadd jitilfu jew ma jirċevihx għal xi raġuni, allura jkun intilef, allura l-istess mod jindika kif jasal hawnhekk li hu m'għandux ċertifikat tal-vot, ħajkun hemm desk ħdejn id-desk li semmejt qabel biex dana jivverifika li dak li jkun huwa kwalifikat biex jivvota u joħroġlu ċertifikat tal-vot speċjali dak il-ħin biex bih ikun jista' jivvota normali. Mario Kallus spjega wkoll li ma' kull ċertifikat tal-vot hemm miktub il-post tal-votazzjoni sabiex il-Kummissjoni tqassam lit-tesserati bl-aħjar mod possibbli skont fejn hu l-aktar viċina lihom. Madankollu jekk wieħed għal xi raġuni jew oħra fis-6 ta' Settembru ma jkunx jista' jmur fil-post indikat, jista' jmur jivvota f'kull post ta' votazzjoni li jinkludu d-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, is-Sub Headquarters ta' Sanat u fil-Gażin ta' Kaltarxien, Ħalsafi u l-Imġar. Intant Mario Kallus spjega wkoll il-mod kif wieħed jista' jivvota jagħmel il-preferenza tiegħu minn fost iż-żewġ kandidati. Dibbel iċ-xejt pjuttost sempliċi, karta ħaf A4, nofs A4 u fiha żewġ ismijiet ta' żewġ kandidati bl-ordni alfabetiku. Borċelix, Delija Adrian. U ħdejn kull isem fin-naħa tal-lemin hemm kaxxa kbira mhux ħażin u ġo fiha wieħed irid jagħmel marka. Aħna qegħdin nitolbu li l-marka idealment tkun salib X. Biss jekk xi ħadd jagħmel very good imma ġew waħda minnhom dak il-vot ikun validu. Importanti li ma jagħmlux iktar minn marka waħda, il-marki jagħmluhom fil-kaxxa biex ikun ċar li liema kandidat ikun qiegħed jippreferi jivvota. Min jiġi jivvota wkoll jagħti attenzjoni li fuq il-karta tal-vot, fuq il-polza tal-vot fuq wara ikun hemm it-timbru tal-Kommissjoni. Il-votazzjoni bikrija se tkun qed issir l-erba' 27 ta' Awwissu mill-4 ta' wara nofsinhar sa' 9 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali u sa' 8 f'ta' Sannat, is-sibt 30 ta' Awwissu mid-9 ta' filgħodu sa' 7 ta' filgħaxija fil-waqt li f'ta' Sannat il-votazzjoni talaq fil-5 ta' filgħaxija.